Suċċess kbir għall-edizzjoni ta' din is-sena tan-Notte Bjanka. Dalhekk kif eluf ta' persuni terqu mat-toroq tal-kapitali fejn dawk preżenti gawdew minn programm varjat imżewwaq b'wirjiet artistiċi ta' kull tip, inkluż mużika, sfin, kant, installazzjonijiet u aktar. Din is-sena l-udjenzi tal-Notte Bjanka gawdew minn il-fuq minn 50 proġett li b'kollox inkludew madwar 250 artist lokali u internazzjonali. Preżenti kemm il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elisin Zarafa Ċivelli li tkellmu man-nies li kienu preżenti. Huma sostnew li l-Maltin u t-turisti japprezzaw il-ġmiel tal-belt kapitali ta' pajjiżna bit-toroq li jgħidu storja rikka ta' sekli sħaħ, is-sbuħija tas-swar u l-palazzi majestużi tagħha. U dan kollu jseħħ f'ambjent ta' festa tal-wien, mużika, spettaklu u ikel. L-edizzjoni li mis tal-Notte Bjanka se tkun qed issir is-Sibt 4 ta' Ottubru 2025.